Inti qabel kont ħallinniet. Merħba, dan huwa shooter ta' Sibtu bħassoltu s-Sibt konna mistieden jew mistiedna illum għandna lil Wendy Agius magħna illi hija persuna li għamlet tranzizzjoni. Nkunu qed nistaqsuha ftit dwar din it-tranzizzjoni. Bdejna ma' tranzizzjoni skoprejt xi ħaġa fuqek fuq sitwazzjoni li qabel ma kontx tobsel ħadd skopri. Iwa, skoprejt li issa ġejt competition għan nisa oħra, fis-sens illi kelli ħabiba tiegħi u kienet suppost best friend tiegħi u mbagħad kif mort it-toilet kien hemm żewġ ġuventur li kienu qed juruni attenzjoni u qaltilhom dik twildet raġel. Wara li ġejt lura mit-toilet qaltilhom qaluli u għattilhom jiena l-għonet ma twilidx raġel li twilid baby. U t-tieni ħassejt li kienet competition għalija, allura tallimt li jiena competition. Mela, x'tip ta' support kien hemm fi żmien meta inti ddeċidejt li tagħmel it-tranzizzjoni tiegħek għallum? Efem fi żmieni jiena twilid fis-75, ġifieri late 90s, early 2000. Ma kienx hemm kważi xejn, kull ma rrid jiena kelli naħdem għalih, għamilt ir-riċerki tiegħi u wasalt jiena. Illum il-ġurnata għaw ħafna support u min irid naħseb iktar faċli, il-ħajja iktar faċli. Qed nitkellmu fuq is-support. Jekk għandek xi ħadd li taf qarib tiegħek, it-tifel tiegħek illi jista' jkun li għandu ħsibijiet biex jagħmel it-tranzizzjoni, kif għandek tur is-support? Tur is-support l-ewwel nett b'imħabba u t-tieni jirreferu għand nies professjonali. Tipo? Tipo tobba, psikologi u jtuhom imexxuhom hemmhekk għax illum fit-triq għandna ħafna wannabes professional. Parti minn dal-ħafna tibdiliet li saru, ovvjament fuq l-ID card illum tista' tagħżel tniżżilx mara jew tniżżilx raġel jew inkella ġeneru ieħor. Taqbel magħha il-biċċa xogħol u ma taħsibx li finalment ħawwat ftit in-nies ukoll. Jiena li llum il-ġurnata għamilt il-gender reassignment, nista' ngħid faċilment għamilta jiena allura minn m'għamilix m'għandux dritt. Jiena ma nistax ninsa il-bidu tiegħi meta tkun l-iktar vulnerabbli u hemmhekk tkun trid li ħadd ieħor jgħidlek bl-isem li tixtieq. U naħseb minn hawn għandna ngħaddu li inti tħares lejn l-ID card bħala isem, kunjom u numru daqshekk mhux hekk? Hemm xi frażijiet jew affarijiet li jgħidu nies li mhux b'intenzjoni jgħiduhom imma forsi tismagħhom ftit stupidi jekk biex forsi nagħmlu n-nies aware fuq għall-bidu ta' xogħol. Ejwa, jiġu jgħidu li b'kompliment jgħidu li isma' inti tidher tajba ta' imma dik it-talija li aħna nagħmlu mhux biex nidhru tajbin, biex inħossuna happy. Li kieku jiena fil-fajnejja ma ġejtx tajba, allura ma tiġix tfaħħarni li jiena nnexxieli nagħmilha. Mhux bdilt libsa, mhux hekk. Mhux bdilt libsa, inti biddilt kollox. Ovvjament meta taqleb is-sess, ikun hemm affarijiet li forsi trid titgħallem. Għalik kif kienet diffiċli? Le, jiena l-esperjenza tiegħi ma kelli nbiddel xejn għax jiena minn ta' 5 dejjem ħassejtni li jiena gell u bqajt naġixxi kif kont naġixxi ta' mara dejjem. L-operazzjoni hija operazzjoni serja. Meta tagħmel iċ-change fiha detriment fuq is-saħħa u x'tibdiliet tħoss b'ġismek? Fiha taqlib ħafna, taqlib tal-hormones u anke l-gender reassignment, innifisha hija wkoll taqliba. Jiena kelli detriment għax meta għamilt il-gender reassignment kelli infection minn ġewwa tobba ma ndunawx u baqgħet tiela għall-kilwa u konsegwenza hekk għandi kilwa ma taħdimx. Mhux xi ħaġa xi operazzjoni jagħmel xi ħadd hekk. ċajta. Mela, x'joffendik? Jiġifieri x'jista' naf li int ma nafx tieħu għalik, imma meta xi ħadd jgħidlek xi ħaġa, x'inhi dik il-ħaġa li tweġġak? U kif tirreaġixxi? Kif tirreaġixxi għaliha? Kien hemm żmien li jiena kont noffendi ruħi, imma llum il-ġurnata xejn madu joffendini, anzi, nitħaq. Mela, li jmiss qrib tagħha wkoll. ċajt jeżisti u anke f'comedy shows, meta tisma' xi ċajta fuq trans, tiddejjaq? Laqqas xejn, jiena nħobb immur comedy shows u nkun looking forward li jkun hemm xi ċajta fuq trans. Jiena l-aħjar ħaġa li tgħallimt hija tgħallem itħaq bik innifsek. Ekku, tibis kulħadd. Jekk jinkiteb ktieb fuq Wendy Agius. U jkollok isiblu titlu, li ikun it-titlu? This is me, Wendy. U nqablu ilek ukoll This is me
Wendy u għandek il-badge, grazzi tal-li tajtna aktar għarfien u jalla natu kuraċ ukoll il-nies li forsi għandhom ħajkunu qed jagħmlu. Żommu xejn ġo fikom dik number one u tu kunu għafu apprezzaw lilkom infuskom, mhux hekk? Titijak u jekk tixxiequ lil xi ħadd li jkun flok Wendy, ibatuna hawnhekk. Narawkom!